Nagħtu s-sostentana lill-Assoċjazzjoni Medika Maltija il-MAM u lit-tobba membri tagħha. Dan brabta mal-istrajk li sar fl-aħħar sigħat mit-tobba. Sostna dan il-Partit Nazzjonalista waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mix-Shadow Minister għas-Saħħa Stephen Spiteri, Mario Gallia, kelliem għas-saħħa mentali u minn Herman Farrugia, kandidat tal-Partit Nazzjonalista. Huma staqsew għalfejn il-Gvern ma jridx jerġa' jinnegozja l-kuntratt li għamel mal-Vitals Global Healthcare. Din l-istess kumpanija ma rnexxilix tlaħħaq mat-targets mal-milestones li kienet f'data fih. Saħansitra ma rnexxilix iżid is-sodot li kellha tagħmel fl-isptarijiet li hemm f'Għawdex u f'Kering Grek. Ma rnexxilix tibni l-iskola ta' Barts. Il-Gvern kellu jew għandu opportunità ċara sabiex dawn l-isptarijiet jerġu' jiġu taħt idejh u jiġi iffurmat iva. Proċess ġdid, direzzjoni ġdida ta' kif dawn għandhom jitmexxu. Fakru anke li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista ppreżentat protest ġudizzjarju fil-qorti biex il-ftehim mal-Vitals ikun investigat. Iżda l-Gvern baqa' għaddej jromblu minn fuq kulħadd. Bix-Shadow Minister tas-Saħħa Stephen Spiteri jgħid li sal-aħħar sigħat il-Gvern għadda romblu anke minn fuq il-Union tat-tobba. Għalfejn għandu il-Gvern iħallas mit-taxxi tal-poplu €1,000,000 biex ikonna air ambulance minn Malta għal Għawdex. Għalfejn għandu l-Gvern iħallas għal 712 sodda għal dawn l-isptarijiet ta' kuljum li jismew 188,000 kuljum b'7 miljun fis-sena. Anki jekk forsi dawn is-sodot mhux kollha memlija. Għalfejn għandu l-Gvern iħallas extra costs jekk ikun hemm affarijiet li jaqbżu dak li hu bażiku għat-trattament tal-pazjenti. Għalfejn il-Gvern kellu jagħti l-apparat kollu, it-teknoloġija kollha f'dawn l-isptarijiet, it-teatri mamra fl-Isptar ta' Għawdex għal €1 biss. Minnaħa tiegħu il-kellim tal-Oppożizzjoni għas-Saħħa Mentali Mario Gallia saħaq li bl-attitudni tal-Gvern li għamel kuntratt li ħares l-interess tal-privat milli tal-poplu spiċċa biex qed ibagħti il-pazjent. Dan huwa ftehim li sar fis-segret li sar mill-Ministru Konrad Mizzi, ftehim li qabadlek diversi sospetti, ftehim ta' biljuni kbar ta' euros li qed jinbiegħu 3 sptarijiet tagħna illi sar bil-malu illi l-weċċ li kien jidher għalihom nafu li huwa frodist. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet tkellem ukoll il-kandidat Herman Farrugia li sostna li Stewart Healthcare huma magħrufa sew li jieħdu sptarijiet li jkunu waslu biex ifallu jew li tħallew ifallu biex jieħduhom huma. Qabdet u ħatfet sptarijiet żgħar li jkunu qed ifallu, jew jitħallew ifallu apposta biex hu taħtafhom u biex iżid fil-kobba tagħha ta' Private for Profit Hospital System. Is-CEO xtaraw ma nafx kemm nispar 36 spar fl-aħħar sena. Fl-aħħar tal-konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat kif fl-aħħar mill-aħħar ħadd mu jieħu pjaċir li l-mam kellha sejjaħ strajk, imma l-mam għamlet dan wara li studjat sew is-sitwazzjoni li turi li l-kuntratt li sar mal-Vitals iħares lejn l-interess tal-investitur u mhux lejn il-pazjent.